Bejn April u Mejju li għadda fl-eqqel tal-pandemija, il-produzzjoni industrijali ta' pajjiżna żdiedet bi 3%. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Din l-istatistika turi wkoll li bejn Mejju li għadda u Mejju tas-sena l-oħra pajjiżna kellu t-tieni l-inqas tnaqqis fil-produzzjoni industrijali wara il-Finlandja. L-istatistika turi wkoll li bħala medja madwar iż-żona euro ir-riżultati kienu aktar minn 4 darbitar minn dawk f'Malta. Il-Eurostat tinnota li fil-Ġermanja pereżempju kien hemm tnaqqis ta' 23% fil-produzzjoni industrijali. L-riżultat kien fl-Slovakkja b'telf ta' aktar minn 33%. Fi-stqarrija l-Gvern fakkar li sa ftit żmien ilu l-Slovakkja kellha l-istess rating A+ bħal pajjiżna, imma fl-aħħar xhur sofrit tnaqqis fil-klassifikazzjoni tal-ekonomija tagħha. Bil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika, il-Gvern naqqas l-ispejjeż għall-fabbriki fejn fost l-oħrajn qed jagħti għajnuna fuq kirjiet u spejjeż oħra ta' taħriġ u tiġdid fil-produzzjoni. Dan apparti li b'allokazzjoni ta' 400 miljun euro, il-Gvern ħabbar se jkun qed jagħmel l-akbar investiment fl-istorja fl-infrastruttura industrijali ta' pajjiżna.